9 każijiet li huma pożittivi. Allura t-total ta' każijiet li huwa pożittivi issa huwa ta' 477 u t-total ta' swabs li għamilna mill-bidunet kien ta' 35,012. Aħbar tajba hija li kellna 13 persuna li issa fieq u allura it-total ta' nies li fiequ huwa ta' 392. U l-każi li huma attivi huwa ta' 81. Minn dawn id-9 każijiet pożittivi li ħarġu issa, għandna 5 minnhom li ma kellhom l-ebda sintomi. Għandna 2 minnhom li kienu parti mill-screening tagħna kellhom sintomi li kienu vera ħfief u kellna 2 każijiet li kellhom is-sintomi. Mela, dawn huma d-9 każijiet. Kellna raġel Malti ta' 22 sena li dan ma kellu l-ebda sintomi, huwa student u dan għamel it-test u ħareġ pożittiv u aħna qegħdin għaddejjin bil-contact tracing tal-familja tiegħu li huma 4 persuni u anke 4 teħbieb tiegħu. Kellna raġel Malti ieħor ta' 33 sena li dan kien ġie jagħmel it-test bħala parti mill-enhanced testing li aħna qegħdin nagħmlu bħalma kont qed insemmilkom biex aħna nkun nistgħu naqbdu dawk il-każijiet anke dawk li m'għandhomx l-ebda sintomi. U dan kien wieħed minnhom li ħareġ pożittiv ma kellu l-ebda sintomi u bħalissa qed nagħmlu contact tracing tal-familja tiegħu u anke nies li kienu fuq il-post tax-xogħol tiegħu. Raġel ieħor Malti ta' 30 sena ukoll li nqabad pożittiv persuna li ma kellu l-ebda sintomi u dan ħareġ minn l-enhanced testing li qegħdin nagħmlu u qegħdin nagħmlu l-contact tracing tal-familja tiegħu. Raġel ieħor ta' 27 sena ukoll fl-enhanced testing li qegħdin nagħmlu ma kellu l-ebda sintomi u bħalissa dejjem il-contact tracing tan-nies tal-post tiegħu u anke tal-familja. Kellna marra Spanjola ta' 21 sena li ma kellha l-ebda sintomi wkoll u din qegħdin nagħmlu contact tracing tan-nies li jgħixu fl-istess dar magħha. Dawk kienu l-każijiet li kellna mingħajr l-ebda sintomi xejn. Kellna mbagħad marra Maltija ta' 19-il sena li din għamilnielha test qabel ma għamlet l-operazzjoni. Aħna qegħdin nagħmlu t-testijiet fuq dawk in-nies li ħajkunu jidħlu biex jagħmlu operazzjonijiet biex aħna naraw jekk dawn ikollhomx il-virus jew le. U dan kien propju każ minnhom li meta għamilna t-test bħala pre-op testing ħarġet pożittiva. Però xejn imbagħad ċekkjajniha din marra u staqsejnija l-mistoqsijiet hija wkoll indikat li fil-25 ta' April indunat li kellha nuqqas ta' toma. Ftakru li dan kien wieħed mis-sintomi li konna qegħdin naraw li kien qed ikun relevanti wkoll għall preżenza tal-COVID. Ma kienx qiegħda tmur xogħol din u l-kuntatti tal-familja u l-kuntatti ta' ħbieb tagħha qegħdin nagħmluhom il-contact tracing. Kellna raġel Malti ta' 45 sena dan ukoll badnieh li kien pożittiv waqt li konna qegħdin nagħmlu t-testijiet qabel operazzjonijiet u dan ukoll fit-30 ta' April qalilna li kellu nuqqas ta' xam. Sintomu ieħor li qed ikun relevanti wkoll u bħalissa dejjem il-contact tracing tal-post tax-xogħol tiegħu u tal-familja tiegħu. Mbagħad kellna 2 każijiet oħra minn dawn li huma pożittivi li kellhom is-sintomi. Kellna raġel Malti ta' 18-il sena li fid-29 ta' April u kellu uġigħ ta' ras u diarrea ma kienx qed imur xogħol u allura qed nagħmlu contact tracing tal-familja tiegħu. U marra Maltija oħra ta' 35 sena li fil-2 ta' April kellha Griżmeja Ġawa ġiet għandna għamilnielha t-test u hemmhekk ħarġet pożittiva. U bħalissa qegħdin nagħmlu contact tracing fuq il-post tax-xogħol tagħha. Dawk kienu l-każijiet li kellna pożittivi llum. Bħalma qegħdin taraw il-preżenza tal-virus fil-komunità tagħna hija hemmhekk għadu preżenti u importanti li aħna nkomplu nżidu iktar it-testijiet biex aħna nkun nistgħu nidentifikaw dawk il-każijiet kollha li huma pożittivi kemm dawk li għandhom is-sintomi għaliex dawn nafu li huma l-iktar każijiet li jistgħu jiferxu l-virus. Imma anke dawk il-każijiet li m'għandhomx l-ebda sintomi għaliex mill-evidenza turi wkoll li jekk persuna ma jkollux sintomi wkoll hemm iċ-ċans li jferixha lil ħaddieħor. U allura l-enhanced testing hija hemmhekk u għalhekk huma l-miżuri li aħna qegħdin dejjem ninkoraġġixxu ta' social distancing għaliex int ma tkunx taf ma' min tista' tiltaqa'. Il-maġġor parti tal-każijiet li kellna bħalma rajna kienu każijiet fetajiet pjuttost żgħar
U allura aħna rridu nkomplu bil-miżuri tagħna ta' protezzjoni tan-nies li huma vulnerabbli għaliex dawn huma l-iktar nies li jkunu friskju. U l-ħidma tagħna ta' protezzjoni tan-nies li huma vulnerabbli qiegħda tidher ċara f'dak li qegħdin naraw bħala anke nies li qed ikollhom bżonn jidħlu l-isptar. Għaliex dawn huma vera ftit. U li dan huwa ta' vantaġġ tajjeb għalina għaliex hekk aħna nkun nistgħu nassiguraw li anke n-nies li għandhom il-mikrobu ikunu nies li aħna nistgħu nikkontrollawhom u li bekk aħna ma jkollniex li nies li jkun qed jidħlu l-isptar li jista' jkollhom komplikazzjonijiet. Infatti, n-numru ta' nies li għadhom propju l-isptar issa naqas, infatti għandna 7 każijiet f'Boffa, 5 is-St. Thomas u wieħed l-ITU u wieħed l-Infectious Diseases Unit ta' Mater Dei. Dawn huma l-każijiet li bħalissa għandna l-isptar, il-kumplament kollha qegħdin fid-dar tagħhom, qegħdin jiġu followed up ukoll mill-kura primarja. Bħala aħbar tajba kifet għandna dawk in-nies li fiequ, fejn għandna 13 persuna oħra li fiequ, għandna 7 persuni bejn età ta' 20 u 29 sena, persuna waħda bejn 30 u 39 sena, 5 persuni bejn 50 u 60 sena. Allura t-total issa ta' nies li fiequ kien ta' 392. Bħalma ħabbarna din il-ġimgħa, aħna biex inkomplu nżidu iktar is-sorveljanza tagħna, biex inkomplu nżidu iktar in-nies li nistgħu naqbduhom nkunu nistgħu nagħmlu monitoraġġ, aħna nidejna dik il-web-based app biex aħna nkun nistgħu nagħmlu iktar sorveljanza. Intom tkun tistgħu tagħmlu check fuqha biex tara jekk għandek bżonn tmur għat-test, imma anke aħna jkollna metodu ta' sorveljanza biex fejn inkun nistgħu naraw x'inhuma s-sintomi li huma għaddejjin fil-komunità. U nixtieq nirringrazzja l kull min daħal f'din l-app għaliex sa dalgħodu aħna kellna 26,699 persuni li ppruvaw din l-app. Infatti kien hemm 17,539 li propju pruvaw dan it-test fuqhom infushom, kien hemm 2030 li pruvawa għal fuq il-familja tagħhom u kien hemm xi 7,000 persuna li pruvawa biex jittestjawha. Dan hija sinjal tajjeb, inkompli nħeġġixkom biex tibqgħu tidħlu fuq din l-app biex tagħmlu risk assessment ta' x'inhuma s-sintomi tagħkom, tidħlu fil-website covid19check.gov.mt u hemmhekk meta tkunu qegħdin tagħmlu dat-test intom tkun tistgħu taraw għandkom bżonn tagħmlu t-test ħalli jekk aħna nkomplu nsaħħu s-sorveljanza tagħna. Dan huwa open source project, jiġifieri jekk hemm nies li jifhmu fuq dan is-suġġett, tajjeb ukoll jagħtuna l-feedback ħalli aħna nkomplu nimprovjaw dan l-app ukoll ħalli aħna nkun nistgħu nipprovdu l-aħjar sorveljanza. Bħalma semmejna aħna kellna diversi miżuri li issa bdejna innaqsuhom u waħda mill-iktar mistoqsijiet li kien qed ikollna mill-pubbliku huwa dwar l-obbligu li n-nies jibdew jilbsu maskla jew inkella visor. Il-liġijiet ħarġu ġew ippubblikati propju l-bieraħ u allura minn għada ċertu obbligi li huma marbuta mal-retail outlets. Kemm dawk ir-retail outlets li aħna issa rġajna tajna l-permess biex jiftħu, imma anke dak ir-retail outlets li qabel kienu diġà miftuħin. F'dawn hemm l-obbligu li jintlebes jew face mask jew inkella visor. Dan huwa importanti għaliex nafu li hemm il-virus jinfresh fil-komunità, rajtu n-numri li kien qed ikollna matul il-ġurnata, rajtu n-numri li għandna llum, allura aħna rridu nżidu dil protezzjoni addizzjonali biex aħna nkunu żgur li kemm jista' jkun ma jinfresh il-virus. Meta ħatilbes il-maskla, inti ħatkun qed tipproteġi lil dawk in-nies ta' madwarek għaliex jekk inti għandek il-virus, kemm jekk tafu, kemm ma jekk ma tafx, hemmhekk ma tkunx tista' tferrex il-virus lil ħadd ieħor. U allura hemmhekk jekk jkollna nies kollha f'post li huwa magħluq fejn hemm diversi tip ta' nies, hemmhekk inti jekk jilbisha kulħadd ħajkun qed jipproteġi lil xulxin. Hemm diversi tipi ta' maskla fuq is-suq. Hemm dawk li huma surgical mask. Is-surgical mask, dawn il-propja surgical masks li jintużaw fil-healthcare ikunu quality assured bi-CE marking, u dawn jintużaw kemm in-nies li huma tal-healthcare, jintużaw kemm huma biex jipproteġu lilhom influshom waqt li qed jagħmlu xi proteġura minn xi splashes li jsiru imma anke biex huma ma jgħaddux il-virus lill-pazjent. Imma aħna meta jintużaw fil-komunità qegħdin nużawhom biex inti ma tgħaddix il-virus lil ħadd ieħor. Dawk huma tajbin u jistgħu jintużaw fil-komunità.
Però jistgħu jintużaw ukoll in-non-medical masks. Dawn huma maskli li qegħdin hemm fuq is-suq li huma magħmulin minn trip ta' drab ħafna minnhom, imma anka persuni jistgħu jagħmlu dawn il-masks jekk huma jafu jħitu anka fid-dar tagħhom. Illum il-ġurnata l-ħadd allura nistgħu nieħdu l-opportunità li noqogħdu d-dar u nistgħu nippruvaw inħitu xi ftit masks ukoll. L-importanti hija t-tip ta' drab li nużaw li jkun drab li huwa 100% cotton, ġifi tista' tuża anka drab minn xi t-shirt li m'intix tuża. Importanti li jkun hemm bert ieħor 3 sa 4 layers ta' drab fuq xulxin ħalli jekk inti tkun tista' tipproteġi. Xi ħaġa importanti wkoll hija li fuq is-suq ukoll hemm il-visors. Il-visors li huma available anke mill-ispiżeriji li wieħed jista' jixtri minnhom dawn il-visors li huma tajbin ukoll. Tista' tibqa' tużhom, jiġifieri tixtri waħda kull darba tnaddafa permezz ta' alcohol wipes jew inkella alcohol gel jew sprays u inti tkun tista' tibqa' dejjem terġa' tuża. Ġifieri persuna jista' juża l-aħjar li jista' li hu komdu għalih. Aktar ħaġa importanti hija kif nilbsu dawn il-maskli jew il-visors u kif inneħħuhom. L-importanti li persuna jaħsel idejh sew qabel ma jmiss il-maskla, li meta tilbes il-maskla importanti li inti tagħti imnieħrek ħalqek u anke l-geddum u li l-maskla tkun qiegħda tiffittja tajt ħafna mal-wiċċ għalx inkella hemmhekk xorta ħad tkun qed tagħmel ir-riskju li titrasmetti l-virus. Importanti li ma noqogħdux immissu wiċċna waqt li nkunu libsin din il-maskla u x'ħin niġu biex inneħħuha, importanti li ma mmissux il-maskla minn barra, allura taqbada miċ-ċinek ta' wara l-widnejn u inti tneħħiha. Jekk inti għandek surgical mask, da surgical mask jintużaw darba, għaliex rridu niftakru li la darba jixxarbu dawn u mbagħad ma jibqgħux effettivi biex jimblukkaw il-virus. Jekk inti ħatarmija din, tarmija mill-ewwel importanti nappella li ma jintremewx mal-art ftakar li hemmhekk ħajkun hemm riskju għal ħadd ieħor. Inkellek m'għandekx fejn tarmija dak il-ħin titfa' ħaġa borża tal-plastik u mbagħad tarmija immedjatament li jkollok l-opportunità. Dawk il-mask li huma l-cloth masks hemm minnhom li dawn jistgħu jerġgħu jinħaslu. Allura dawk kien importanti li twaddaba mill-ewwel ġa borża u mbagħad taħsilha id-dar tiegħek f'temperatura ta' 60 degrees. Importanti li nimxu ma' dawn il-proċeduri għaliex inkella nkunu qegħdin nagħmlu iktar riskju tagħna nfusna li nkunu qegħdin ninferxu dan il-virus. U wkoll nappella wkoll li aħna qegħdin nieħdu l-miżuri kollha wkoll anke ma' dawk in-nies li qegħdin jipprovdu dawn il-maskli ħalli intom ukoll bħala l-pubbliku tkun tistgħu issibu wkoll dawn il-maskli u l-visors ukoll li huma available. Message in English. We have continued with our testing of the population. We have till now done 35,012 tests since the start of this pandemic, and yesterday we have done 1,071 tests. Out of these, we have found 9 cases which are positive, and hence the total number of positive cases is 477. Of the 9 new cases, we had 5 people who were asymptomatic, who were picked up through the enhanced testing system, 2 people who had very mild symptoms, and another 2 people who were symptomatic and approached us for testing. Good news is that we have had 13 new recovered cases, so the total cases which are recovered are 392, and the total active cases is 81. We have introduced a number of relaxation of measures, so a number of measures have been lifted, including the opening up of retail outlets. However, this comes also with additional precautionary and mitigation measures whereby social distancing applies within these retail outlets, and also the obligation of people to wear masks or visors. One can choose whether he wears a mask, which can be either a surgical mask, which is used once and thrown away, disposed of effectively, or else a cloth mask, which many of them can be washed and reused for a number of times. Our appeal is to be careful how to wear the masks. Hand washing or use of alcohol applies very frequently and is very important, and also if a visor is going to be used, that this visor is cleaned up with alcohol wipe, spray or gel very frequently. We know that the virus is still circulating in our community, and so it is important that we continue to adhere to the measures that we are recommending, because we need to make sure that we maintain the same situation of low transmission within our community.
And we appeal to you again, it's important to stay in and avoid going out for unnecessary reasons and protecting the vulnerable. Very important is to stay in and stay safe. Thank you. Naddu għal-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Simon, mill-One News. Tajjeb, Professor Gawci. Nisabu fl-ħar sijat, qabel ma jibda jiġu imneħħija ċertu miżuri li ttieħdu fl-ħar ġimgħa. Però l-lum stess, qabel ma ġew li tibdaw il-miżuri kien hemm daqsxejn ta' qabża fl-ammont ta' każijiet meta tqabbilhom mal-aħħar. Ma nafx forsi intom x'konsert li l-artifactor ta' ħaterġa' tibda tira fil-jiem li ġejjin peress li ovvjament ħajkun hemm iktar severi fit-triq. Nallaċċa magħha jekk l-artifactor għandux l-istess ukoll. Xtaqt nistaqsik ukoll, jekk kienx hemm nies li ċemplu il-111 biex forsi jagħmlu l-swab wara li jagħmlu symptom checker u għandhom li jista' l-każ li għandhom il-COVID. Jekk iva tafu kemm kien hemm minn dawn in-nies, please, thank you. Fuq l-RT, factor ġifir rata ta' trasmissjoni, dak jinbidel bħalma konna qegħdin ngħidu skont in-numru ta' każijiet u skont kemm jinbidlu n-numru ta' każijiet. Ġifieri iva dawn in-numru ta' 9 każijiet illum l-RT reġa' tela. Allura hija xi ħaġa li stennejnija importanti li aħna kemm jista' jkun inżommu dawn in-numru ta' każijiet baxx biex aħna nkunu żgur li t-trasmissjoni tagħna fil-komunità dejjem tibqa' baxxa. Dan kollu kemm ħajibqa' jitla l-RT jew le jiddependi ħafna li n-nies jibqgħu jsegwu l-miżuri. Aħna qegħdin naraw l-impatt fejn inti tibda tara li ikun hemm pereżempju long weekend jew inkella fil-weekend fejn ikun hemm iktar nies li joħorġu. Ġifieri hemmhekk ħanibdew naraw li jekk aħna mhux ħanibqgħu insegwu l-miżuri ta' social distancing u li ma noħorġux għal xejn, hemmhekk ħanibdew naraw li trasmissjoni fil-komunità tagħna terġa' tibda tiżdied u hemmhekk ikun hemm ir-reperkussjonijiet. Ma nistgħux naffordjaw li aħna nitilfu dak li proprju ksibna permezz ta' sagrifiċċju minn ħafna nies. Fuq in-numru ta' nies li qegħdin huma jiġu għad testijiet wara li jkunu għamlu swab wara li għamlu symptom checker, hemmhekk bħalissa aħna wkoll biddilna l-mistoqsijiet li qegħdin insaqsu lil pubbliku fuq il-111 biex aħna nkun nistgħu propru nevalwaw mhux biss kemm nies daħlu fis-symptom checker imma anke kemm minnhom in-nies li propju issa għaliex kellhom bżonn ġew jagħmlu t-test. Karl minn Malta Today. Nsellim lek, Professor Gawci, inti dejjem enfasizzajt li nies djar households differenti m'għandhomx jintaqgħu għall-lanċi tal-ikliet ma' xulxin. Jibqax validu dan l-appell wara li l-Gvern ħabbar li se jiġu rilaxxati xi miżuri minn għada. U rrid inkoll insaqsik, u se jkun hawn xi tip ta' direttiva minn tal-awtoritajiet rigward il-baħar, il-isħana bil-mod qed tibda żżid, l-appell tiegħek għan-nies li forsi jiġhom il-ħsieb li jixtiequ li jmorru l-baħar. Grazzi. Grazzi Karl. Mela, aħna iftakar li l-prinċipju biex aħna naqsu trasmissjoni huwa ta' social distancing u li kemm jista' jkun inti ma tiltaqax ma' nies oħrajn apparti dawk li soltu tkun magħhom, jiġifieri il-household tiegħek u n-nies li soltu taħdem fuq il-post tax-xogħol. Fuq il-postijiet tax-xogħol nerġa' nenfasizza kemm huwa importanti li aħna nkomplu għaddejjin bit-telework. Fejn ħadem it-telework ejja nżommuh. Aħna issa qegħdin nidraw li aħna qed ikollna dan in-new normal, allura hemm sitwazzjonijiet kemm fiċ-ċivil u anke fl-entitajiet privati fejn aħna rajna li t-telework ħadem, ix-xogħol baqa' għaddej allura dak huwa importanti. B'hekk aħna nkunu qegħdin innaqsu l-firxa fuq il-postijiet tax-xogħol. L-istess fil-households. Meta inti tkun qiegħed kuntatt fin-nies tal-familja tiegħek li tgħix flimkien, hemmhekk l-espożizzjoni għall-virus ħajkun limitata għal dawk in-nies. Meta inti ħadd estendi dan il-kuntatt ma' nies oħrajn li huma barra l-household tiegħek, kemm jekk inti forsi titħajjar tistieden lil xi ħadd, jew inkella ħadd toħroġ ma' ħadd ieħor, hemmhekk qed tisponi lil xi ħadd ieħor għal dawn il-mikrobi li inti setgħu iltaq ma' iktar nies iktar għandek riski. Dan huwa l-prinċipju anka li aħna għamilna l-liġi fejn aħna qed ngħidu li m'għandhomx ikunu gruppi iktar l-ewwel bdejna bit-tlieta issa ta' 4 min nies. Għaliex hemmhekk inti qed tesponi persuni lil xulxin meta jkun hemm iktar firxa ta' dan il-virus. Jiġifieri il-messaġġ tagħna li jkun hemm nies li qegħdin jitħalltu ġa households ma' xulxin xorta jibqa' japplika.
Il-fatt li aħna naqqasna xi miżuri, aħna għamilnihom b'mezzi ta' mitigazzjoni fejn rajtu social distancing, l-użu tal-maskli jew inkella l-visors, dan kollu huwa hemmhekk biex aħna naqsu l-firxa ta' dan il-virus. Fuq il-baħar l-istess japplika, jiġri jekk persuni ħajjitħajru joħorġu li huma mhumiex fil-grupp tal-vulnerabbli dawk niftakru li dawk importanti jevitaw li joħorġu mingħajr m'għandhom daqshekk bżonn. Importanti li persuni jekk joħorġu ma jkunux qegħdin jiltaqgħu f'viċinanza ma' persuni oħrajn għaliex bħalma spjegajt hemmhekk ħadd tkun qiegħed iżżid ir-riskju. Grazzi. Francesco minn Net News. Il-wara nofsinhar it-tajjeb Prof. Gawċi, ħabbartu li minn għada minn imur jixtri minn ħwienet li ser jiftu għandhom jilbsu l-maskra protettiva. Tista' tikkjarifika illi allura minn għada dan l-obbligu jottu ukoll għal min imur jixtri mis-supermarkets jew ħwienet essenzjali oħra li baqgħu ma nagħlqux kif ukoll jekk hemm kemm il-multa għal min ma jilbis il-maskra u kellmuna ħafna ġenituri illi dawna għalihom impossibbli issa jmorru għax-xogħol fil-ħwienet illi ser jinfetħu kemm minħabba li jridu jqogħdu ma' tfal għax ma jistgħux ħalluhom pereżempju ma' nanniet għandna wkoll l-istess persuni vulnerabbli li ma jistgħux imorru sintendi fil-qasam ta' dan ix-xogħol diffiċli taħdem bħala teleworking. Kontu qed tbassru li se tinħoloq din il-problema. Grazzi ħafna. Iva, mela bħalma spjegajt il-maskli l-użu tagħhom maskli jew inkella visors japplika għal dawk il-retail outlets fejn inti kienu dawk il-retail outlets li kienu diġa qegħdin hemmhekk li kienu retail outlets li joffru servizz li huwa essenzjali. Jiġifieri inti għandek hemmhekk dawk is-supermarkets, l-ispiżerji, household items, mangeri dawk kollha. Imma japplika wkoll għal dawn ir-retail outlets li issa rġajna tajna l-permess tagħhom. Bħalma spjegajt qegħdin nagħmlu dawn il-miżura ta' maskli jew visors issa għaliex il-fatt li rġajna qegħdin niftħu hemmhekk ħatibda żżid ir-riskju ta' trasmissjoni tal-virus. Allura huwa importanti li inti tkun qed iddaħħal mezzi ta' mitigazzjoni iktar milli kellek qabel f'dawk in-nies li qegħdin imorru f'dawn il-postijiet. Fuq in-nies li qegħdin jerġgħu jidħlu lura x-xogħol, din hija sitwazzjoni fejn aħna qegħdin naraw li inti wkoll qed ikun hemm lajnuna biex dawn il-persuni wkoll fiftehim ukoll mal-employer tagħhom kif jistgħu huma jaħdmu. L-iktar ħaġa importanti hija li ma jmorrux it-tfal fuq il-post tax-xogħol għaliex hemmhekk inkunu qegħdin nesponu it-tfal għal riski li mhumiex bżonjużi. Matthew mill-Orizzont. Nagħmel referenza għal kumment li għadek kif għaddejt mistoqsija preċedenti. Speċjalment wara li f'Marzu li għadda kien ordnat lockdown għal persuni li għandhom il-fuq minn 65 sena jew kellha għandhom mart kroniku. Jekk is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika għandi xi ċifri tat-totali ta' persuni li jaqgħu taħt din il-miżura speċifika, ġifieri eskludu dawk li qegħdin taħt kwarantina mandatorja u following this, jekk is-Superintendent tas-Saħħa qegħdix tippjana jew jekk hemm xi strateġija mnedija għal rilaxx ta' dawn il-miżuri speċifiċi fil-jiem ġejjin, speċjalment fid-dawl ta' numru ta' każijiet asimptomatiċi li qegħdin jirriżultaw pożittiv fit-testijiet li qegħdin isiru. Grazzi ħafna. Mela, prinċipju bażiku huwa li inti jkollok in-nies li huma vulnerabbli li dawn tipproteġihom. U aħna ma minniex lockdown ta' dawn għaliex aħna kienu qed jistgħu joħorġu għall affarijiet li huma essenzjali, imma hemmhekk naqqast iċ-ċans li huma jkunu qegħdin jiltaqgħu ma' nies oħrajn għaliex ma jkunux qegħdin joħorġu. Il-fatt li għandna nies li qed jirriżultaw li huma asymptomatic u iktar importanti li n-nies li huma vulnerabbli nipproteġuhom iktar. Għaliex jekk inti għandek xi ħadd li għandu s-sintomi u hemmhekk dan il-persuna ħajkun jaf li għandu s-sintomi u jekk jiltaqa' ma' xi ħadd vulnerabbli taf jgħidlu isma' jiena għandi s-sintomi toqgħod fejni. Ma l-fatt li issa qed insibu li għandek nies li huma asymptomatic u għandhom il-virus iktar u iktar allura rridu nipproteġu n-nies li huma vulnerabbli. In-numru ta' nies li għandna li huma vulnerabbli joħorġu minn dawk in-nies li għandhom il fuq minn 65 sena u dawk in-nies li għandhom mart kroniku skont ma tippermetti liġi. Jessica, Times of Malta. I have two questions. One regarding the reopening of non-essential commercial outlets. So will these outlets have any guidelines with regards to hygiene and to minimize chances of cross-contamination? So for example, the returning of products that have been bought, or in the case of clothes shops, the use of changing rooms. And my second question is, would it be possible now to
some people are asking whether they can start spending time with their elderly relatives in lockdown. Will be safe to do so. Jessica, grazzi ħafna mill-anzjani u nies qegħdin isaqsuna bħalma spjegajt qabel. Importanti li nżommu dawn in-nies protetti għax dan kien l-uniku mod li rnexxielna aħna f'Malta ma jkollniex in-numru ta' nies li qed jidħlu l-isptar u nqumwiet bħalma qed jiġri barra minn Malta. Din kienet waħda mill-aħjar miżuri li daħħalna aħna u r-riżultati juru. Fuq ħwienet bħalma qedna ħafna nies qed isaqsu l-iktar fuq il-ħwienet tal-ħwejjeġ. Ma lejniex jintużaw il-changing rooms għaliex inti għandek changing rooms li hemmhekk jista' jkollok kontaminazzjoni minn xi ħadd li jkun simptomatiku. Però jista' jkun li n-nies jistgħu jekk is-sit tal-ħanut jaċċetta joffri li l-persuni jieħdu l-ħwejjeġ id-dar kun jistgħu jippruvawhom u jirritornawhom lura. L-iktar ħaġa importanti hija la darba jiġu rritornati lura dawn iridu joqogħdu 72 hours kwarantina. Ħalli jekk kien hemm xi mod li dawn il-ħwejjeġ ġew kontaminati, hemmhekk dan il-virus imbagħad ikun laħaq telaq. Marija? Nsellimlek profs. Tifhem? Tajba. Nsellimlek profs. Mela, qed tisimgħuni? Iva Marija. Nistaqsi żewġ mistoqsijiet, waħda dwar xi protokoll se jintuża fuq il-Go Channel hekk kif minn għada wieħed jista' jerġa' jitla, ġifieri pereżempju mistoqsijiet bħal ħajkun hemm limitu ta' kemm nies jistgħu jitilgħu, il-bar se jibqa' miftuħ, xi protokoll se jintuża u jista' jitla kulħadd u tieni mistoqsija kux ħadd tiġi imposta multa għal min ma jilbix il-maskri kif skont issa l-avviż legali l-ġdid illi se jiġi fis-seħħ minn għada. Grazzi. Grazzi Marija. Mela, fuq il-Go Channel iva issa b'avviż legali li ġie ppubblikat il-bieraħ minn għada hemmhekk naqsu r-restrizzjonijiet li kien hemm u allura issa l-persuni jistgħu jmorru fuq il-Go Channel. Però aħna dan fl-assessment tagħna ġie risk baxx propju bil-mezzi ta' mitigazzjoni li daħħalna li huwa li ħajkun hemm limitu ta' numru ta' nies li ħajkun jistgħu jitilgħu propju fuq il-vapur u anke li n-nies jridu jilbsu visor jew inkella maskla kemm fit-terminals kif ukoll waqt li jkunu fuq il-vapur. Dawn huma mezzi ta' prevenzjoni li huma importanti ħafna u anke li jiġi provdut ukoll l-alkohol rab ħalli hekk nkun nistgħu il-persuni naqsu ċ-chances li jikkontaminaw il-post ukoll fuq il-vapur u fuq l-areas tat-terminal. Importanti ħafna wkoll li n-nies meta jkunu anke fuq il-vapur u anke fit-terminal ikunu il-bogħod minn xulxin għall-inqas 2 metri. Allura hemmhekk anke fejn persuni jista' jpoġġi ħajkunu limitati wkoll għal dawn id-distanzi. Fuq il-miżuri x'jiġri jekk nies ma jlibsux maskla anke kellna mistoqsija iktar kmieni hija li dawn il-linji gwida u l-kundizzjonijiet ta' social distancing ta' kemm ikun hemm nies fuq il-postijiet tal-retail outlets fuq l-użu tal-maskli jew inkella visors toħroġ taħt artiklu mill-lat tas-saħħa pubblika li hemmhekk din tirrigwardja li tkun kontravenzjoni. U skont il-kontravenzjoni xi tkun hemmhekk ukoll ikun hemm applikabbli il-penali għalihom. Grazzi, Tim, Lavin Malta. Wara sonar tajjeb, probabli. Biex niċċara ftit, jekk tmur minn għada, jekk tmur ġo supermarket jew convenience store mingħajr maskra, ġifieri ma tistax tidħol mingħajr maskra ġo convenience store jew supermarket u tieni mistoqsija fuq jekk se toħroġ b'xi tip ta' guidelines għal atleti biex jistgħu jittrejnaw waħedhom. Fuq l-supermarkets bħal medna u ħwienet oħrajn, dan huwa obbligu li persuna biex ikun jista' jidħol ġa dawn il-postijiet ta' retail, kemm dawk li ftaħna issa kif ukoll li kienu miftuħin qabel, irid jintlebes visor jew inkella maskli. Fuq persuni fejn inti għandek, jekk għandek persuni li hu ħajoħroġ jimxi jew inkella ħajmur jiġri, tajjeb, hemmhekk japplikaw il-miżuri ta' prevenzjoni li dejjem konna qed insemmu li persuna għandu jaħsel id-deħsew li ma jkunx kuntatt ma' persuni oħrajn li jkun qrib u hemmhekk dak huwa permissibbli. Organized sports activities skont ukoll avviż legali li kien ħareġ għadu mhuwiex permissibbli. Kristof minn Newsbook. Tajjeb, Professor Gawci,
il-ħwienet se jintalbu jagħmlu diżinfettazzjoni qabel ma jiftħu minħabba problemi u bakterja oħra? Grazzi. Sa issa l-ħwienet ilhom magħluqin u il-mikrobu jekk kien hemm diġà mar, però bħalma kontu qegħdin taraw ovvja li wara dan iż-żmien il-ħwienet kellhom bżonn li jsir it-tindif li jkun hemm bżonn. Xewna mill-Malta Independent. Hi, good afternoon, Professor Cauci. Now that the government is lifting measures, is the health authorities expecting to see an increase in testing and positive cases? And if so, would you reconsider some of these measures to control the spread of the virus? Thank you. Mela, bħalma konna semmejna meta nedejna dawn il-rilax ta' ċertu miżuri, kien hemm prinċipji li huma bażiċi ħafna biex aħna rajna li kienu fil-post qabel ma bdejna nirrilaxxaw dawn miżuri. Waħda minnhom kienet li aħna jkollna sorveljanza b'saħħitha. Għaliex aħna tibda tirrilaxxa ċertu miżuri bil-mitigazzjoni billi imma jkollok il-backup ta' monitoraġġ b'saħħtu. U allura aħna bħala l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika għandna sorveljanza b'saħħitha fosthom hija li aħna għandna l-kapaċità fil-imkien ukoll ma' laboratorju li għandna ta' Mater Dei li nkun nistgħu nagħmlu testing li huwa wiesa' ħafna. Palma rajtu qegħdin nagħmlu testing kemm fuq nies li huma għandhom is-sintomi kif ukoll fuq nies li m'għandhomx l-ebda sintomi. U anke qegħdin naqbdu hemm ċertu gruppi ta' nies biex huma jistgħu jiġu nagħmluhom it-testijiet. Ħalli kemm jista' jkun kull każ pożittiv li jkun hemm barra aħna kemm jista' jkun nkun nistgħu insiru nafu bih ħalli nagħmlu il-miżuri kollha biex innaqsu din il-firxa. Importanti wkoll aħna li permezz ta' sorveljanza jkollna il-contact tracing b'saħħtu wkoll għaliex kull każ bħalma qegħdin taraw il-każijiet kollha li qed ikollna aħna naraw min kienu n-nies li kienu f'kuntatt ma' dan il-persuna ħalli dejjem inti kun tista' tillimita il-firxa ta' kontaminazzjoni ta' ħaddieħor u allura li dawk il-persuni jkun jistgħu joħorġulhom is-sintomi u allura dawk in-nies li jkunu f'kuntatt ikunu qegħdin f'kwarantina biex ma jinfirxux il-ħaddieħor. Dawn huma bażiċi biex aħna nkun nistgħu nagħmlu l-miżuri tagħna ħalli aħna nkun nistgħu dejjem innaqsu kemm jista' jkun. Qegħdin nkunu bil-aqal ħafna fil-miżuri tagħna pass pass bħalma daħħalnihom qegħdin bil-mod il-mod noħorġuhom dawn il-miżuri li għamilna. Irridu l-kooperazzjoni ta' kulħadd imma biex aħna nkun nistgħu nimxu għal pass li jmiss billi tkun tista' tnaqqas miżuri iktar, irridu l-kooperazzjoni tal-pubbliku. Jekk tridu li nerġgħu bil-mod il-mod, nersqu lejn iktar normal, importanti li kulħadd jikkopera. Jikkopera billi minsegwu l-miżuri li qegħdin aħna ngħidu, mhux għax hemm il-liġi, imma għaliex nifhmu li huwa importanti li inti tipproteġi lilek innifsek u li tipproteġi l dawk in-nies ta' madwarek. Ejja nipproteġu lil nfusna, nipproteġu lin-nies li huma vulnerabbli u bekk aħna nkunu mixjin pass pass bil-aqal u naslu li aħna nkun nistgħu nelbu wkoll din il-pandemija. Xtieq nirringrazzja lil kulħadd, il-ħadd it-tajjeb u stay in, stay safe. Grazzi.